Nitkellmu dwar l-era l-ġdida ta' s-saħħa tagħna, ir-riflessoloġija. Se jisbaħ ma jdumx il-jum li fih nerġgħu noħorġu minn djarna għal ħajja normali. Biex dan jiġri rridu natwaw bidla. Irridu nimtlew bit-tama u nkunu b'saħħitna. Ir-riflessoloġija mhux biss dwar is-saqajn, imma dwar is-saħħa, it-tama u s-sanità tagħna. Jiena Marian, riflessoloġista. Nipprattika mill-klinika tiegħi fl-Għar Pawdex. Jien nista' ngħinek biex tkun b'saħħtek. Afda għażel ir-riflessoloġija.